L-kariga ta' Prim Imħallef għandha bżonn kunsens miż-żewġ naħat tal-Kamra ma jemil sens li l-isem propost mill-Gvern jitperreċ mal-erba' tirjieħ mill-Prim Ministru meta kien jaf li m'hemmx l-appoġġ tal-Oppożizzjoni u aktar ma jemil sens li l-Prim Ministru jisforza l-vot fil-Parlament meta jaf li dan mhux se jgħaddi. L-uniku ħaġa li qed jagħmel il-Prim Ministru hu illi jumilja lill-imħallef Consuelo Xerri Herrera għal skop politiku partiġjan. Hekk iddikjara l-editur eżekuttiv tal-Malta Today Kurt Sansone f'analiżi li wassal wara s-saga tal-Prim Imħallef u l-kontroversja sħiħa li nħolqot minn Robert Abela nnifsu, sempliċiment għaliex baqa' jsabbat saqajh. Kurt Sansone stqarr illi setgħu faċilment jitkomplew it-taħdidiet fil-kwiet sakemm jintlaħaq konsensus fuq il-Prim Imħallef il-ġdid, persuna li tista' tintgħażel mill-Bank tal-Ġudikatura li fi kliem Sansone huwa imżewwaq b'talenti tajbin. Huwa insista li bħalissa m'hemm l-ebda kriżi kostituzzjonali għaliex il-Kostituzzjoni tippermetti illi l-Prim Imħallef sedenti jibqa' fil-kariga sakemm ikun hemm l-għażla tas-suċċessur. Wisq nibża li l-Gvern qed jipprova jimmanifattura kriżi fejn m'hemmx. Stqarr Kurt Sansone fl-analiżi tiegħu li tkompli titfa' dawl fuq il-manuvri qarrieqa li wettaq Robert Abela fl-aħħar jiem minflok issoktaw id-diskussjonijiet b'mod konfidenzjali kif talab il-kap tal-Oppożizzjoni. Intant fil-ħarġa tal-Gazzetta Malta Today l-attitudni li ħa Robert Abela f'dan il-każ ġiet deskritta bħala pwerili, anzi imur oltre, u l-istess editorjal jgħid li l-Prim Ministru ma jistaqat jitwemmen il ħarġ l-isem ta' Consuelo Xerri Herrera għat-trasparenza, skuża li fi kliem il-Malta Today ma ħadmitx. Elix Borg min tiegħu appella b'saħħa biex il-Gvern jirtira l-mozzjoni li tresqet tal-kariga ta' Prim Imħallef u minflok iż-żewġ naħat ikomplu bid-diskussjonijiet b'sens ta' maturità u għal ġid nazzjonali.